12 sen ilu Mario Mifsud kien involut f'inċident fuq il-post tax-xogħol li kaġun tiegħu sofra diżabilità permanenti billi tilef idu x-xellugija. F'intervista ma' TVM News jistqar li dakinhar l-ewwel ħsieb li kellu f'moħħu kien dwar kif se jmantni familtu issa li l-futur tiegħu fid-dinja tax-xogħol kien inċert. U jirrakkonta li l-fotografija kienet il-mezz sabiex midlam jgħaddi għad-dawl. Il-fotografija għenitni noħroġ minn dik il-trauma li tkun għaddej minna u dana sintenti tkun qed taħdem u fil-li tiġi mhux diżabilità ta' imma ma tkunx tista' tagħmel li trid. Imma niżukar l sissa li għadni ma jirnexxilix nagħmel li naqfel il-lazz waħdi. Minkejja li qar irnexxielu jeleb din l-isfida jistqar li għadu jbati mill-effetti ta' din it-trauma. Mbagħad noqgħod fejn l-isptar, tisma' l-abbonanzejjin kollu għaddejjin u dak tiġik dik il-viżjoni li ġejjin għalik. Ma insomma toħroġ minna tipprova kemm jista' jkun. Prova tneħħi minn moħħok kemm jista' jkun. Imma dan qed nagħmilha jiena dina mhux biex nuri minn xi xaddejt, biex nagħmel kuraġġ il-minu għar minni għax jiena mhux m'għandi xejn ta' għandi. Imma fejn ħadd ieħor għandhom ħafna iktar minni hu. M'għandux għax jaqta' qalbu għamil fotografija tgħinek jingħid għalija jiena nitni ħafna hu. Għal dawk li jaħdmu miegħu, Mario huwa sors ta' ispirazzjoni. Kif qalet Lara Vella Baldacchino, artista tal-irtok. Mario wieħed milli jinspirani ħafna li alla volja bit waħda xorta ma jaqtax qalbu nibqgħu għaddejjin u ngħinu l-xuxin jekk hemm bżonn ġieli ngħinu basket wieħed il-wieħed. Mario jistqar li għax ġurnata b'ġurnata u bidbissima fuq wiċċu jittama li l-istorja tiegħu isservi ta' ispirazzjoni għal oħrajn.